mhux fil-qasam tiegħi li nista' nagħti opinjoni, però dan huma statistiċi minna niftakar kien hemm Prim-Ministru kien jgħid there are lies, damn lies and statistics. Statistika skont mill-liema aspett tara, min jgħid ħaġa, min jgħid oħra, minna l-istatistika noħodha u tipinġu solt. Li huwa interessanti u joħroġ minn diversi rapporti huwa illi fil-waqt li qabel għal kull ħaġa ta' xejn persuna jiġi offrut ix-xogħol u kienu jekk ma jaċċettax jaqtawh mir-reġistru. Tar-reġistrar dal-gvern u iktar ħanin ma' daw il-persuni qed itihom opportunitajiet biex attwalment iktar milli nitkellmu fuq l-ammont ta' persuni li huma qiegħda qegħdin naraw ħolqien ta' xogħol. Ir-rata tal-qatl li kważi laħqat 8,000 dis-sena, 550. U responsabli ma rridx ngħid xi ħaġa. Allura staqsejna lill-Ministru Evarist Bartolo. Iż-żewġ problemi li hemm hemmhekk hu nerġa' ngħid. Il-laxkezza biex niżguraw li kull min qiegħed jirreġistra għandu għalfejn jirreġistra u tassew tifittex ix-xogħol. U mbagħad niżguraw li x-xogħol li jinħoloq jimtela. Issa mhumiex jimtela għal żewġ raġunijiet fil-fema tiegħi. Waħda li hemm areas fejn m'għandniex il-ħiliet meħtieġa u allura x-xogħol jittieħed mill-barranin, il-ħiliet li huma jkollhom, u mbagħad hemm anke l-etika tax-xogħol. Imma nerġa' ngħid l-iktar fattur li żied in-numru ta' dawk fuq ir-reġistru tal-qatu li ma nqatawx dawk li abbużaw.